Sfin, ikel u atmosfera mill-isbaħ waqt il-ballu tal-qamar ta' Awwissu. Dan hekk kif it-tradizzjoni fl-ewwel sib ta' Awwissu isir dan il-ballu fil-Palazz Verdala b'risq Malta Community Chest Fund. Din kienet l-ewwel edizzjoni tal-ballu organizzat taħt il-presidenza ta' Miriam Spiteri de Bono. Il-ballu sar bil-parteċipazzjoni tal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll ta' Happy Days Dance Studios li waslu spettaklu mill-isbaħ quddiem dawk preżenti. F'kentejn tal-okkażjoni il-President Miriam Spiteri de Bono raddet ħar li kull min attenda għal ballu tal-qamar ta' Awwissu għax il-kontribut tagħhom huwa kruċjali biex di Malta Community Chest Fund tkun tista' tkompli tassisti lil kull min ikollu bżonn għajnuna fost oħrajn pazjenti li qed jingħataw il-kimoterapija. Il-President esprimiet apprezzament tal-ħidma li wetta iċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu, il-Markeżin Daniel De Petri Testaferrata, flimkien mal-Kumitat innifsu biex dan l-avveniment ikun suċċess. Min-naħa tiegħu il-Markeżin Daniel De Petri Testaferrata u kol ratħar il-kumpaniji u l-entitajiet kollha li blajnuna tagħhom se tittella edizzjoni oħra b'suċċess. Intant preżenti għal dan il-ballu kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek flimkien ma' Martu Mary Grek.